Simbolo numru 35 fuq il-kotba ħalek imkien nar il-konsagrazzjoni tal-lub tagħna lill-Madonna. Number 35. O Marija, sultana tas-sema u tal-art. Inti fissirt aktar minn darba ix-xewqa li tara d-dinja konsagrata lill-qalb tiegħek bla teba. Imqanqal minn din ix-xewqa tiegħek illum qiegħed ninxteħed f'riġdejk biex tikkonsagra ruħi kollni kemm jiena lilek. Nikkonsagralek qalbi, ħeġġiġob l-imħabba l-aktar sinċira lejn ibnek Ġesu u lejn ħut il-bnedmin. Nikkonsagralek moħħi, erfalik sibijieti lejn is-sema pajjiżi u la tħallix li t-tlellix tad-dinja u l-qerq tad-demonju jamxuli għajnejja u jnissun il-wedid tal-mamudija tiegħi. Nikkonsagralek ħajti kollha, jiena tiegħek. Għamel minni apostlu għabriki fost dawk li tilfu triq tas-sewwa u li bidlu bitom qegħdin iweġġgħu lill-ibnek Ġesu. O Marija, omm l-aktar ħelwa u l-aktar ħanina, sejjaħ il-bnedmin kollha għal twemmin wieħed. Xejjen il-qawwa tad-demonju u ħares dejjem lill-Knisja mqazza tagħha. Birek il-Papa u l-isfijiet maqudin miegħu. Kabbar dak tas-saċerdoti qaddisa u żid fin-numru ta' dawk li jkunu lesti biex jikkonsagraw irwieħhom lilek ġenerożità u mħabba l-aktar leali u sinċira. Fl-aħħar nett nitolbok, O Madonna, biex iżżomm taħt il-mat tal-protezzjoni tiegħek kemm lili kif ukoll il-ħut il-bnedmin kollha. Ħallu wara li nkunu għexna ħajja ikkonsagrata lilek, jistħoqilna nagħmlu mewda tajba u nakkwistaw lilna ta' dejjem ġewwa l-ġenna. Amen. Stima lik Marija, bil-grazzja mulija l-mulej miegħek, imbirka tpost in-nisa u mbirek il-front tal-ġuf tiegħek Ġesu. Stima lik Marija, bil-grazzja mulija l-mulej miegħek, imbirka tpost in-nisa u mbirek il-front tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mulija l-mulej miegħek, imbirka tpost in-nisa u mbirek il-front tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna tal-konsagrazzjoni, iktafanina, ġuża mifsu, iktafanina. Ser naqla sa xi sentiet mill-messaġġ li ġuża mifsu kienet irrekordjat fit-tnax ta' Ġunju tas-sena 1994. Hija tajtek. Ġesu qalli, Binti, tinkwetax, Binti, taqtax qalbek, Binti, kompli għamel kuraġġ. Is-sema u d-dinja jafu li inti marida, qiegħda tisforza biex wassalli dal-messaġġ illi jiena tant qed ngħidlek bil-qalb u bl-imħabba kollha. U għalhekk tibża xi xxerdu dan il-messaġġ u miegħek għandu bżonn li jkoper ħadd ieħor għalmenu bit-talb. Għax jekk fid-dinja ma jkunx hawn qlub tajbin u ġenerużi, qatt ma jħa tassal il-paċi. Jiena minn aħ qalbi rrid nibda nitkellem fuq din l-imħabba tal-qalb ta' Ġesu. Tal-qalb divina imqazza tal-mulej Ġesu tal-Ewkaristija. Maħbub twajjeb Ġesu, jiena rrid nagħmel ħafna kuraġġ, irrid inqajjem ħafna enerġija fija nnifsi. Irrid inħares b'lenti kbira ħafna dell-imħabba tiegħek imqazza. Lejn dik id-devozzjoni li inti trid li jiena mill-faqar u mix-xejn tiegħi inxerred kemm fl-art tiegħi u kemm fid-dinja kollha, speċjalment fejn qed inisiru dawn il-massaġri ta' nies. Fejn dawn in-nies ma jifhmux il-preżenza tal-Kbir Alla, il-preżenza tal-imħabba tiegħek tħeġġeġ, dik il-qalb tiegħek tħeġġeġ bl-imħabba fit-tabernakli. Mulej Ġesu, bidħok f'għajnejja qed ngħidlek, għatini l-għajnuna, il-kuraġġ, biex inqis biss dak kollu li huwa ta' ġid kbir għall-imħabba ta' ħut il-bnedmin tad-dinja kollha, speċjalment dawn ir-rappreżentanti tal-ġnus, biex jumiljaw ruħhom u jġibu ruħhom fix-xejn quddiemek u jaħsbu li inti kollox u huma ma huma xejn. Dak li tina naħseb mulej Alla tal-eżerċiti. Jiena rrid li fejn hemm il-gwerer, fejn hemm il-ġlied, fejn hemm il-bibeda, fejn hemm iċ-ċarċir tad-demm, inxerri dawk il-kardu dal-messaġġ li inti bil-qawwa tiegħek kollha tridu noħroġ. Mulej Ġesu tal-Ewkaristija, kompli jenni u ħeġġiġni ħafna għal dak kollu li qiegħed tfhimni u ssemmali f'dawn il-ħinijiet ta' bħalissa. Nirringrazzjak ħafna u nitolbok tqawwi ħafna l-ispirtu ta' ruħu u ta' qalbi
U zdijt l-kurraċ biex t-namel fija u f-kollox il-rida tijek. Mulej ġesu, qalbek imdawra b'dik il-kuruna tax-xewk. Min qalbek ħerġin dawk il-nirin ħeġġu tal-imħabba tijek. Qalb nidem biex iġibilna l-imħabba u l-paċi tijek għad-dinja kolla. Kemm int qalbek tajba, mulej ġesu. Kemm int qalbek ħanina. Jiena ninsab taħt kondizzjoni ta' tbatija. Nema bħala. Għalix ma nixtieqniex iżjed nara ktubati għall-imħabba tagħna l-bnedmin li tant aħna niskurdili. M'għandix kliem jiena biex nirringrazzjak, biex infaħrek, biex inqimek, biex ngħid li kulħadd jiġri wara l-imħabba tiegħek. Għal dak kollu li għamilt matul dawn l-2000 sena biex tlilna twarbilna tlamijiet. Id-dinja ntliet b'ħażen kbir, kbir li qiegħda tagħmel ħafna erruri lill-qalb imqatza u mbierka tiegħek. Inti tant qiegħed ixxerrek tesori kbar ta' mħabba mit-tabernak li kollha tad-dinja fejn dik il-qalb tiegħek qiegħda tħabbar ġo dik l-ostja bajda, imqatza, immakulata u divina. Jiena ma nistax nagħti tifsir tal-imħabba għax jiena bniedem ma liema inkapaċi għal xejn. Imminti mulej Ġesu, taf tarbel il-qlub u taf kollox. Taf li fil-passat ilu tal-virgenti, meta kont rajtek dibati ġo dak il-wiet mulej Ġesu. U issa qed terġa' tagħmilli dawn l-affarijiet. Din l-imħabba tiegħek jiena ma niflaħiex, ma nafx kif nibda nkellmek Ġesu, ma nafx kif nibda nagħmel biex id-dinja tħobbok, biex id-dinja tagħtik dak li inti trid u titfa' dik ir-rovina tal-ħażen lura u ma nibqgħux inkunu skjavi ta' dak is-setan jikraħ tad-dlamijiet id-demonju. Gloria lil-Se u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Komdu nuru aħna u kol flimkien maġuża l-imħabba tagħna lejn il-Mulej Ġesu billi flimkien inkantaw naduraw fjaħob tas-sema. Ma jista' jagħmel minn rajf jekk ma jarax il-missier u jagħmilha. Għax iħwejjeġ li jagħmel il-missier jagħmilhom l-iben ukoll bħalu. Għax il-missier l-iben iħobbu u jurih kull ma jagħmel. Anzi ħwejjeġ akbar minn dawn jurih
ħalli jkollkom biex tistaġbu. Għax bħalma l-Missier iqajjem lill-mejtin u jagħtihom il-ħajja, hekk ukoll l-Iben jagħti il-ħajja lil dawk li jridu. Il-Missier ma jagħmel ħadd minn ħadd, imma ħalla f'idejn l-Iben biex jagħmel il-ħaq kollu hu. Biex kulħadd jagħti ġieħ lill-Iben bħalma jagħti ġieħ lill-Missier. U min ma jagħtix ġieħ lill-Iben, anqas ma jagħti ġieħ lill-Missier li bagħtu. Tassew, tassew ngħidilkom. Li min jisma' kelmti u jemmen min batni għandu il-ħajja ta' dejjem. U ma jsirx ħaq minnu imma għadda mill-mew tal-ħajja. Tassew, tassew ngħidilkom. Li tiġi sija, anzi issa hi, meta il-mejtin jisimgħu il-leħen tal-Iben ta' Alla u dawk li jisimgħuh jgħixu. Għax bħalma l-Missier għandu il-ħajja fiħin nifsu, hekk ukoll ta' lill-Iben li jkollu il-ħajja fiħin nifsu. U taħ ukoll is-seta' li jagħmel ħaq għax hu bin il-bniedem. Tistaġbux b'dan. Tiġi sija meta dawk kollha li jkunu fl-oqbra jisimgħu leħnu u joħorġu. Dawk li jkunu għamlu it-tajjeb iqumu għall-ħajja. Imma dawk li jkunu għamlu il-ħażin iqumu għall-kundanna. Amen. Kif ngħidu bil-Malti erba' kelmiet veru tajbin. Hawnhekk għandna rakkont minn San Ġwan ta' is-seta' tal-Iben, tal-Iben tal-Alla. Ftit ilu smajna il-ġuża tirrakkontalna kif hi titlob lil Ġesu u kif tixtieq li kulħadd idur lejn Ġesu. Ħalli minn għandu jirċievi il-qawwa, il-fidi, it-tama, il-kuraġġ, il-fejqan u dak kollu li jista' jagħti biss l-Iben ta' Alla. Għandna il-weda ta' Alla hawnhekk illi aħna jekk induru lejn l-Iben jista' qed induru lejn il-Missier. Anzi, iktar minn hekk ukoll għalilna. Għalhekk uti m'għandniex għax naqtaw qalbna. Ġesu huwa ħuna. U Ġesu għandu dak kollu li jista' aħna ikollna meta jkollna bżonnu. Jista' jtina dak kollu li għandna bżonn. Għalhekk ma naqtawx qalbna, nittamgħu fih, induru leh u nitolbuh bil-ħnina u bil-tama qawwija illi nieħdu minn għandu dak li nistgħu nieħdu minn għand Alla. Għax huwa l-Iben tal-Alla. U ġi fid-dinja biex isalvana, mitalina biex itina il-ħajja ta' dejjem. San Ġwani jgħidilna f'din is-silta. Tassew, tassew ngħidilkom. Min jisma' kelmti u jemmen f'min batni għandu il-ħajja ta' dejjem. Hija garanzija li qed itina Ġesu. Illi jekk nisimgħu il-kelma tiegħu u nemmnu f'Alla, nemmnu f'min batu, min batu, diġa għandna l-ħajja ta' dejjem. U ma jsirx ħaq minnu qed jgħidilna. Imma għadda diġa mill-mew tal-ħajja. Għalhekk, ħuti, kuraġġ ta' veru. Kuraġġ biex nemmnu f'dan Ġesu li batulna Alla l-Missier biex hu ikun kollox għalina. Biex induru lejh aħna u nittamgħu fih u nitolbu lilu ħalli jmexxina il-qudiem fil-ħajja tagħna. Thank you.
hija verament meta taqra silta bħal din hija verament xi ħaġa kera illi tisma' xi ħadd joffendi l-isem ta' Ġesù, l-isem tal-Madonna, l-isem ta' Alla, l-isem tal-Qaddisin. Hija xi ħaġa verament kera meta tisma' u taqra bl-imqiema imħabba iħobbna Alla l-Missier li bagħat il-libnu biex isalvana. Kien hemm persuna li kienet tidaj ħafna u din persuna kienet tiġi hawnhekk u kienet titlob biex taqta' il-vizzju tad-dan. U wara xi żmien din il-persuna qatat il-vizzju tad-dan u xtaqet illi tagħmel xi ħaġa hawnhekk biex tparti għal dak id-dan li kienet tidaj u kienet talbet li ġuża biex tagħmel qampina hawnhekk ħalli biddaq ta' din l-qampina tagħti tifieru glorja lil Alla u tparti għal dak id-dan li kien isir. Ġuża kienet qaltilna li kienet talbet il-Madonna u l-Madonna kienet qaltilha biex nagħmlu qampina li qiegħda hawnhekk issa fuq din il-kamra. U ndoqqu ħames tokki ta' din l-qampina. Tliet tokki b'rispetti tliet persuni tas-Santissima Trinità, tokk oħra għall-Madonna u tokk oħra għal San Giuseppe u l-Qaddisin kollha. Għalhekk nistedinkom biex tkunu bil-wiefa ħalli ndoqqu dawn il-ħames tokki u nagħtu tibħiru glorja lil Alla u mbagħadu għaddali li jsir mad-dinja kollha. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nebbi Santa Regina e Madonna. Stima lì Maria. Scusami. Slima li kdilek najdu, għalli xaħna turuf naħti u li terba. Kdilek li njiddu, ħahna li nimku norfu u t-tana u t-tadmu. Eja mela u kata t-tana, daw għalina daw plajnejn di għaftaħnina. Urina wardana turuf naħmetu, ġesu xroġin birek tal-tibjar, u ħanina, u bija, u ħedwa, u bieċu maħina. San Giuseppe ta' Al-Sakja. Għaddi sinkola ta' sema. Stan sejjaħ il-minsejaħ t-tifir l-mulej biex iġi għawnek għalli n-komplu nartu t-tifiru glori lill-Alla. Aħna nxandru il-kobor tijak mulej. Unnollu l-fuq lill-ismek għaxin t-tweġibna u minn kull biza teħlisna. Aħna nfaħlu lejk. Għandek hemm il-għajn tal-ħajja. Fik u lej naraw id-dawl tollu. Aħna nfaħlu lejk. Malora smewiet il-ġadiet u bħal baħar l-għir li u il-ħaq tijek torbu. Aħna nfaħlu mulej. Ulli sewa u dritt il-kelma tijek u għadek flik tinsa bit-tama kolla tana li torbu. Aħna nfaħlu mulej. Ruħna tixxenna għalik mulej. U fl-isem qaddis tijek aħna nsibu il-ħena ta' qalbna li torbu. Aħna nfaħlu mulej. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Ġin kompru għatu tifħir il-mulej, issa flimkien inkantaw u ruħi tfur, il-subaħ u l-qoċa ta' wara ta' ktib.
Għabel inkomplu bil-ċalb għanna xie avvisi. Il-qat li missu ma fil-2 tal-Ulju u fil-16 tal-Ulju il-ħin ikun fil-6:30. Nafsa u koll baqa xibak numbers tal-ħan il-birjenti kif ukoll posters għax-xar tal-Ulju. Issa ngħidu flimkien it-talba li bija nuru l-apprezzament tagħna lejn it-tbatija tal-Mulej Ġesù. Ħaġa li għal hekk hawn l-istatwa tiegħu hawnhekk. Mulej Ġesù, għamel li d-dinja tapprezza iż-batijiet li batejt għalina matul il-passjoni u l-maħfra li minn fuq is-sarit. Tlaqt lill-missier għalija għal dawk li salbuk u għad-dinja kollha. Twajjeb Mulej Ġesù, nirringrazzjawk għal dik l-ikla qaddisa li għamilt mal-Apostli meta ħallejtilna lilek innifsek fl-Ewkaristija. Għenna Mulej Ġesù, biex inkabru il-devozzjoni tagħna lejn it-tbatija tiegħek u lejk fl-Ewkaristija. Ħalli impattu għad-disprezzi li qed tirċievi għax kull min ma jemminx fik mhux japprezza dak li għamilt għal fidwa tagħna. Amen. Issa nsibu numru 47 u 48 fuq il-kotba ħalli flimkien ngħidu talba San Giuseppe l-Sabbi. Om Addis Giuseppe, fil-għen li fih jinsabu, lejk nirrikorru b'tama kbira nsejru l-patrunċinju tijak
wara l-patrunċinju tal-arusa mqazza tijak, mela fġiel dik ir-rab tal-diża ta' mħabba, li bija kont marbut ma' xebba bla teba ommalla, u fġiel dik l-imħabba ta' missier li ħabbejt li tfajjer Ġesu. Nitolbuk li tħares ħarsa ħelwa lejn il-wir tal-dis li Ġesu Kristu li ba' qdemmu, u bis-seta u bil-għajnuna tijak titħol għalina fil-bżonnijiet tagħna. Kif inti o Giuseppi kont naħseb din l-art tal-familja divina u tħarisa, hekk ukoll hu ħsieb tal-familja maħtura ta' Ġesu Kristu. Eqret minn ġo nofsna u missier ħanin din il-pesta ta' erruri u ta' ħażel li qegħdin imardu d-dinja. Iqaf magħna mis-mewwied din il-gwerra li għandna mal-qawwa tal-blamijiet. Ma' protettur qawwi tagħna u kif darba ħlis mill-mewt lill-bambin Ġesu. Hekk issa ddefend il-Knisja mqazza tagħna mit-tnassis tal-edewwa u minn kull hemm. Xered dejjem fuq kull wieħed minna l-patrunċinju tiegħek sabiex bl-eżempju bl-għajnuna tiegħek nistgħu ngħixu ħajja qaddisa, nagħmlu mewta tajba u naqilgħu lena ta' dejjem ġewwa l-ġenna hekk ikun. Sammi kien l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kien inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażel u t-nassis tad-demonju, iraznu alla nitolbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u li l-ispirt iħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amin. Bekk wasalna fit-tmiem ta' din il-laqgħa tal-lum. Issa ndur lill-mulej nitolbu l-barka tiegħu. Għalhekk nirrispondu ammen wara kull talba. Nitolbu l-mulej berikna iħarisna minn kull deni jixħed il-qiddija ta' wiċċu fuqna u jurina ħnina. Amen. Iħares il-mulej lejna bimħabba. Jatina slim u jwassalna għal-ħajjeta dejjem. Fl-isem ta' Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il complemento a lei la taiva del volante.